Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino sostna li l-bieb għadu miftuħ għal Jason Azzopardi sabiex jerġa' jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista u qal dan waqt dibattitu politiku flimkien mad-deputatu kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Rendolf De Battista fuq il-programm Insights fuq l-Istazzjon Nazzjonali il-ħamis filgħaxija. Post hemm ovvjament għaliex jekk Jason Azzopardi iħossu komdu fil-Partit Nazzjonalista, fil-Partit Nazzjonalista illi jridu naħdmu l-kol flimkien allura biex inġibu l-bidla fil-pajjiż ħalli allura jkun hemm bidla fid-direzzjoni, iva kulħadd il-bib miftuħ għal kulħadd. Michael Piccinino qal dan meta kienet tiġi mistoqsi dwar ix-Shadow Cabinet ta' Bernard Grech u kif l-istess kap kellu jobdi mill-establishment tal-Partit Nazzjonalista biex jerġa' jiddaħħal l-ewlenin ta' Gonzi PN, jiġifieri Chris Said, Mario De Marco u Carl Mifsud Bonnici lura bħala kelliema fih dan l-istess Shadow Cabinet. Dan anke wara li Beppe Fenekadami fuq l-istazzjon ta' radju tal-Knisja ordna lil Bernard Grech biex jagħmel hekk. Naħseb deċiżjoni żbaljata u nittama li dik il-ħaġa tiġi raġata. Naħseb li kien żball illi dawn it-tlet persuni ma għamilhomx kelliema ma tgħux dikasteru. Naturalment kien hemm loġika, però naħseb huwa żball illi aħna nippruvaw fil-politika tagħna ma nipproteġux, ma niftaħrux bil-legat tal-Partit Nazzjonalista. Intant Michael Piccinino kien mistoqsi dwar l-għaqda fil-Partit Nazzjonalista. Hemm għaqda jew Madankollu din id-dikjarazzjoni stunat sew mal-aħħar żviluppi fih dan il-Partit Nazzjonalista li kkonfermaw propju l-oppost. Fil-fatt ftit tal-jimilu l-Malta Today irrappurtat dwar aktar firda fil-Partit Nazzjonalista u li deret ċara fl-laqgħa taħraq tal-grupp parlamentari. Hemmhekk numru ta' deputati poġġew pressjoni fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u għaddewlu l-messaġġ li iktar milli x'se jagħmlu huma aħjar jara x'se jagħmlu. Fil-fatt din il-laqgħa reġgħet spiċċat maqsuma f'żewġ fazzjonijiet bejn dawk li huma kuntenti bil-kap Bernard Grech u dawk li bdew kontinwament jisfidawh biex xejn qed jagħmel biex it-tmexxija tiegħu tinħass iktar. Din il-firda fil-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat deret kemm għadha tiddomina wkoll bil-kummenti ta' Claudette Buttigieg dwar dak li ġara fis-sajf tal-2020 u l-aġir tal-famużi Blue Heroes biex tqaċċad Adrian Delija minn kap Nazzjonalista. Fuq ir-radju tal-Knisja wkoll Claudette Buttigieg sostniet li ma jiddispjaċiha xejn li marret għand il-President sabiex jitqaċċad il-kap Nazzjonalista Adrian Delija mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Ġifieri jiddispjaċik li għamiltu hekk, li għamilt hekk, li kont involuta? Le. Ħallast il-prezz imma. Ekku. Il-prezz tal-popolarità mhux the ultimate price. Dak il-moment ħassejt li qed nagħmel the right thing. Issa jiena ma tantx inħu deċiżjonijiet f'ħajti li wara jiddispjaċini fuqhom. Għal dawn il-kummenti bosta deputati nazzjonalisti fosthom Alex Borch, David Agius u anke Janice Ketkuti deru evidentament skomdi. Madankollu għal Michael Piccinino il-feriti fil-Partit Nazzjonalista qed jingħalqu iktar ma jgħaddi żmien. Feriti ngħalqu. Ovvjament il-feriti jingħaqdu iktar ma jgħaddi żmien